Pajjiżna irid isaħħaħ l-investiment fil-ħiliet ġodda biex il-ħaddiema tagħna imexxu kariri ta' kwalità f'industriji aktar kompetittivi li joffru pagi aħjar u valur miżjud. B'hekk ikun aċċellerat it-tiġdid tal-ekonomija Maltija għal waħda aktar moderna, diġitali u ambjentali. B'dan it-twemmin il-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Stephen Lul qed iżomm kuntatt regolari man-negozji u l-ħaddiema li ma jistgħux jgħixu mingħajr xulxin huma parti minn koalizzjoni waħda. Waqt żjara għand Farsins Group, Stephen Lul iltaqa' tmexxija u l-ħaddiema li fost oħrajn jipproduċu birer u xorb ieħor lokali u internazzjonali. Hawn il-kandidat Laburista seta' jara l-importanza li tagħti l-kumpanija taħriġ tal-ħaddiema li ħafna minnhom ilhom jaħdmu hemm għal 20 ta' snin. Fi żjara separata għand Dino Fino li tispeċjalizza fl-industrija tal-amara, Stephen Lul seta' japprezza l-importanza snajja f'dawn it-tip ta' negozji. Semma il-bżonn li pajjiżna jinvesti aktar fl-apprentistat biex jipprovdi lill-istudenti b'aktar esperjenza prattika u qal il-negozji tal-familja qed jagħmlu id-differenza u jservu bħala motur ekonomiku ta' pajjiżna. Għalhekk jeħtieġ li nkomplu intuhom l-appoġġ kollu meħtieġ anke permezz tal-fondi Ewropej. Dwar din il-ħidma man-negozju l-ħaddiema Lul qal li importanti li l-pajjiż ikollu rappreżentanti li jkunu kapaċi jitkellmu ma' kulħadd. F'dal pajjiż importanti li nkomplu nkunu kapaċi nitkellmu ma' kulħadd, mal-ħaddiema u ma' min jirrappreżenta lin-negozji f'pajjiżna. Hekk biss l-ekonomija tagħna tista' tkompli tiġġedded u fis-snin li ġejjin se jkollna tiġdid importanti illi ser jara ekonomija li ħadd kompli tikber u toħloq il-ġdid imma fuq kollox kwalità ta' ħajja aħjar lil ħaddiema tagħna li jfisser karriri aktar ta' kwalità u pagi aktar aħjar. Lul kompla għaddej bi proċess ta' dialogu mal-imsieħba soċjali fosthom dawk li rappreżentaw lil min iħaddem. Fl-qamar Kamra tal-Kummerċ diskuss kif għandna nkunu proattivi fil-Parlament Ewropew biex nantiċipaw il-liġijiet u ninnegozjaw dwarhom mod konvinċenti fil-kumitati rispettivi. Flaqa separata mal-Kamra għan-negozji żaru medji Lul qasam l-idejat dwar kif se naħdmu biex l-Ewropa ikollha liġijiet li jagħmlu sens għal Malta u għall-iżgħar negozji f'Malta. Il-kap eżekuttiv Abigail Aġusmamo qalet li Stephen Lul ġenwinament jinteressaħ mill-bżonnijiet tas-settur privat u dejjem sabu spalla ta' appoġġ minnu.